Il-Prim Ministru Robert Abela ħabbar riforma fil-mod ta' kif se jinħatar il-Kummissarju tal-Pulizija il-ġdid biex issa il-proċess se jkun aktar miftuħ u trasparenti u li jirrispetta wkoll ir-rakkomandazzjonijiet tal-Kummissjoni Venezja. F'konferenza tal-aħbarijiet il-Prim Ministru spjega li l-ħatra se ssir permezz ta' ħatra pubblika li fi kliemu hija riflessjoni ta' trasparenza li jemmen fiha il-Gvern immexxi minnu u li huwa xieraq għaż-żminijiet tal-lum. Jibda bil-prinċipju bażiku li jien ma rajtum kien fl-abbozz imressaq mill-oppożizzjoni stabbilit mill-Venice Commission, dak ta' public competition, ta' kompetizzjoni pubblika, kompetizzjoni li mhux se tkun waħda interna fil-Korp tal-Pulizija ma hija waħda pubblika, nieqsa dan il-punt tant kruċjali nieqes mill-proposta tal-oppożizzjoni illi ifisser illi il-persuni li jistgħu japplikaw se tkun permezz ta' sejħa pubblika. Dr. Abela spjega li sejħa pubblika se titmexxa mill-Kummissjoni għas-Servizz Pubbliku li l-membri tagħha huma maqbula bejn il-Prim Ministru u l-Kap tal-Oppożizzjoni. Din se żżid l-iskrutinju li jsir minn istituzzjonijiet indipendenti. Spjega li wara li tagħlaq is-sejħa pubblika u l-Kummissjoni tagħmel l-istudju meħtieġ fuq l-applikazzjonijiet, din se tagħżel l-aktar żewġ kandidati indikati biex jokkupaw din il-kariga li wara jkunu riferuti lill-Prim Ministru biex jażel l-aqwa kandidat fosthom. Il-Venice Commission ta' dritt ta' vito lill-Prim Ministru, ġifieri dritt illi l-Prim Ministru jkun jista' jirrifjuta dak illi jibatlu l-Evaluation Committee, jien dan id-dritt lest l-inċedih. Lest inċedih għal-raġuni prinċipali illi ma nixtieqx li ninġi f'pożizzjoni li nikkuntrasta mal-Public Service Commission. Il-Prim Ministru spjega li l-proċess ma jaqafx hawn għaliex l-għażla se tmur quddiem il-Kumitat dwar il-ħatriet pubbliċi li huwa magħmul minn membri tal-Gvern u tal-Oppożizzjoni. Mela l-għażla ix-xewqa tal-Prim Ministru mhux se tkun waħda finali ma se timxi quddiem dan il-Kumitat u dan il-Kumitat se jkun jista' jagħmel il-grilling, l-iskrutinju tiegħu. L-Oppożizzjoni se jkollha l-opportunità sħiħa illi tagħmel id-domandi kollha illi jidrilha xierqa u minn hemmhekk ukoll jittieħed vot parlamentari. Dr. Abela sostna li dan ifisser li l-Oppożizzjoni se jkollha s-sem tagħha fl-għażla tal-Kummissarju tal-Pulizija l-ġdid, kemm fil-Kummissjoni għas-Servizz Pubbliku u kemm fil-Kumitat dwar il-ħatriet pubbliċi. Fuq kollox sostna illi issa jifdal l-aħħar aspett, dak tal-irġulija. L-aħħar aspett hija l-kelma tarġulija tiegħi, il-kelma li qed nagħti mal-poplu Malti u Awċi kollu li rrid kummissarju tal-Pulizija li jkun serju, li jitħalla jagħmel xogħlu b'mod awtonomu u mingħajr intħil. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.